Din il-ġimgħa assistejna l żewġ diskorsi li għandlu diversi reazzjonijiet. Id-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela mhux biss jispiralek fiduċja iżda kien mera ta' kwalitajiet li wieħed jara f'mexxej ta' pajjiż. Fil-waqt li min-naħa l-oħra, id-diskors ta' Bernard Grech kien innotat bħala wieħed b'wedit mhux kosid u bi kliem vag. Fuq il-budget, il-kap tal-Oppożizzjoni kompla bid-diskors kontra pajjiżu u skontu Malta dejjem fil-qiegħ. Mhux kif ġabuna fl-aħħar snin li weduna li se nkunu l-aqwa fl-Ewropa u fil-fatt speċċajna dejjem fil-qiegħ tal-graf. Skontu fit-8 snin dan il-gvern m'għamel xejn u sejjaħ is-sitt żieda li ta' dan il-gvern lill-pensjonanti bħala waħda miżera. Iż-żieda miżera li tajtu lill-pensjonanti. Bernard Grech spiċċa attakka l-investiment fl-infrastruttura u meta kienet titkellem dwar il-miżuri li l-gvern jagħti trasport pubbliku b'xejn mis-sena d-dieħla huwa ddikjara l-kliem politika tal-molol. F'diskors negattiv fejn anke żbalja fuq fatti bażiċi, il-kap tal-Oppożizzjoni għal aktar minn darba tenna fuq il-ħela u qal li dan il-budget jonfoq u jberbaq. Dan huwa budget li sfortunatament jaħli jonfoq. Min-naħa tiegħu fil-kontroreplika il-Prim Ministru tkellem dwar il-miżuri soċjali li jkomplu jibnu mal-kisbiet li ġiġa għamel dan il-gvern, fejn fost l-oħrajn ħabbar kif f'Ottubru reġa' ġie irreġistrat tnaqqis ta' persuni fuq id-dipendenza soċjali. F'Ottubru erġajna rreġistrajna tnaqqis ieħor ta' persuni fuq id-dipendenza soċjali. Minn 14,000 fl-2013 għal 6,400. Il-Prim Ministru semma l-potenzjal li għandhom il-Gżejjer Maltin u kif jemmen li jistgħu jkunu aħjar, isbaħ u aktar ġusti u spjega li dan huma budget storiku li nkiteb min-nies għan-nies. Fil-Parlament, il-Prim Ministru aċċena wkoll għal qasam ambjentali u sostna li ma jistax ikollok pajjiż aktar b'saħħtu jekk ma jkollokx ambjent aħjar. Ma jistax ikollna pajjiż aktar b'saħħtu jekk ma jkollniex ambjent aħjar. Bimħabba li pajjiżu u niesu, viżjoni ta' Malta aħjar għal ġenerazzjonijiet li jmiss, il-Prim Ministru Robert Abela spjega kif jitħalli Malta għall-uliedna. Għawġin flimkien bħala tim Malta, għawġin u Maltin se nibnu prosperità ġdida. Din Malta li rrejdu għall-uliedna.